Raġel ta' 32 sena li qed jgħix f'Borla minħabba li bħalissa jinsab ma' kifu kol kif ukoll mawlidu, inżamm arrestat wara l-istqari li mhux ħati li tnejn fil-għaxija waqt argument li seħħ fil-Marsa weġġa' gravi l bredli Karabot tant li għalxieħin il-vitma kien qed jissilet tal-ħajtu. L-akkużatu Marlon Zarp li ġiw kol mixli li fil-pussess kellu arma taqta u bil-ponta mingħajr licenzja li ju u li wettaq reat ieħor waqt li kien fuq sentenza sospiża. Jider li zarb mar minn jeddu laqsa tal-Pulizija l-għada tal-argument li nqala fit-12 ta' April fit triq it-tiġrija fil-Marsa. Il-qorti tal-bet sabiex l-akkużat jiġi eżaminat minn tabib minħabba li anke hu ġarrab dan fil waqt li konfermat li Bradley Karabot il vittma is-saħareċ mill-isptar.